Is-Sinodu tal-Isfijiet approva l-loti tas-sagrament tal-Ewkaristija lid-divorzjati b'178 vot favur u 80 vot le. Minkejja din il-maġġoranza kien biss vot wieħed li ddetermina riżultat biex tinqabes il-kwota taż-żewġ terzi biex kien approvat li dawk id-divorzjati u li reġgħu daħlu fi żwieġ ieħor ċivili jitħallew jirċievu l-Ewkaristija. Dwar dan tkellimna mal-Vatikanista Frank Zammit. Ma kienitx 50.001 u 49.999, ġiri dana il-Knisja kważi iktar minn 66% riedu dan il-pass. Ġifiri jiena naħseb li meta wieħed jirbaħ elezzjoni biktar minn 52% ngħidu landslide. Fl-aħħar tas-Sinodu l-Papa Franġisku qal li d-difensuri reali tad-dottrina mhumiex dawk li jiddefendu il-punto u virgola iżda huma l-gratifikazzjoni tal-imħabba ta' Alla u l-maħfra li jagħmlu d-difensuri reali tal-kelma ta' Alla. Ġiri hemm dawn il-ġiex kurrenti. Kurrent li jiddefendi d-dottrina u kurrent mhux idealist, realist li jaf li hawn ġieħ u bħala Knisja u li Alla il-maħfra u l-ħnina tiegħu huma illimitati. Il-Papa jixtieq juża dawn l-affarijiet sabiex jipprova jsib fejqan għal dawn il-problemi. Minkejja l-element konservattiv lu numru ta' sfijiet għadhom jagħmlu parti minnu, il-maġġoranza l-oħra ħadu l-istess triq tal-Papa Franġisku u għażlu li l-Knisja tieħu triq tal-ħniena u l-karità. Il-Knisja l-bieraħ qamet. Il-Knisja naħseb jiena qabel kienet insensittiva. Kienet inqashom imma il-vot tal-bieraħ ġabna fi Knisja ġdida. Minkejja dan issa huwa d-diskrezzjoni tal-Isqof tad-Djoċesi li jimplementa f'qasir żmien dak li ħareġ mis-Sinodu filwaqt li fl-aħħar mill-aħħar il-ġudizzju finali jekk kemm il-darba l-persuna għandix tirċievi s-sagrament tal-Ewkaristija jibqa' fidejn il-membri tal-kleru li jamministraw is-sagrament tal-qarar.